Issoktaw ir-reazzjonijiet pożittivi għal proposti tal-Partit Nazzjonalista għal Għawdex, viżjoni banċar dak li l-aċċess bejn Malta u Għawdex ma jibqax sfida ta' kuljum għal ħajja tal-Għawċin. Dwar dawn il-proposti tkellimna ma' Charlene Muscat mill-assoċjazzjoni li tirrappreżenta l-ħaddiema impjegati f'Malta. Muscat tajt li bħala għaqda jaqblu ma' dawn il-proposti li ressa il-Partit Nazzjonalista. Bħala għaqda favur fuq dal-proposti in ġenerali, s-sens aħna bħala għaqda nemnu ħafna li l-proposti għandhom kull proposta li ssir favur il-konnettività ta' Għawdex ma' Malta għandha ssir favur studju ambientali u anke studju soċjali fuq l-impatt ta' dan l-iżvilupp. Issa, jekk nagħmlu naqra aktar enfasi fuq il-proposti li ġew proposti mill-Partit Nazzjonalista, bażikament bħala għaqda nemnu ovvjament nagħtu merħba lill-idea li jkun hemm żewġ vapuri żejda, ovvjament aħna nafu aktar ma jkun hemm vapuri aktar ħajkun hemm. Bħala AGEM spjegaw li l-qudiem se jkunu qed jiddiskutu xi proposti u jagħmluhom f'manifest ħalli l-politika għal Għawdex tkun imsaħħa. Bħala AGEM tajjeb li ovvjament ħanibdew istanka nirreklamawa fuq il-Facebook page tagħna, ħanibdew noħolqu bejnietna ħaniddiskutu xi proposti u nagħmluhom f'manifest, mbagħad anke nistiednu lill-partiti politiċi kollha meta nippreżentawhom bħala kif qed tgħid inti proposti li aħna nesperjenzaw first hand. Il-proposti tal-Partit Nazzjonalista kienu preżentati f'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-kelliem għal Għawdex Chris Said, mid-deputat Joe Ellis u mill-kandidat tal-elezzjoni ġenerali Alex Borch. Frott id-diskussjoni fil-cluster dedikat għal Għawdex. Gvern ġdid nazzjonalista jipproponi li jkabbar il-port tal-Imġar biex dan ilaħħaq mal-bżonnijiet tal-passiġġieri. Il-pjan tal-port irid jinkludi wkoll aktar spazju għal parkeġġ. Propost ukoll żewġ vapuri ġodda oħra, wieħed għal passiġġieri u wieħed iddedikat għal merkanzija u bekk ikun introdott servizz tal-merkanzija lejn il-port il-kbir. Il-Partit Nazzjonalista tikompli insisti li jsiru l-istudji kollha neċessarji dwar il-mina bejn Malta u Għawdex kif ukoll konsultazzjoni mal-poplu Għawċi permezz ta' referendum dwar il-mina wara li jiġu pubblikati l-istudji u ssir konsultazzjoni wiesa. Il-Partit Nazzjonalista se jikkunsidra anke servizzi bl-ajru bejn iż-żewġ gżejjer.